Fir-reazzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista għal budget imressaq mill-Gvern għas-sena d-dieħla spikkat l-insensittività. Din ħarġet biċ-ċar fil-kummenti li għamel il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għall-Finanzi Mario De Marco li qajjar li l-Gvern li xi taqassam iċ-ċekkijiet lill-eks ħaddiema tal-korpi u l-Pulizija fost l-oħrajn minħabba inġustizzji li sofrow fil-passat. Jiġri, dan ma gvern sempliment biex noqogħdu nqasmu ċekkijiet? Ma dan il-kumment insensittiv li ma tantx niżel tajjeb ma dawk li ilhom is-snin jistennew li titwettaq ġustizzja magħhom, Mario De Marco kompla jagħmel bħal kap tiegħu Adrian Delija u kien tard għall-appuntament tiegħu. De Marco li kellu jiddibatti mal-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fuq l-Istazzjon Nazzjonali spiċċa mar 3 kwarti tard u ħalla lil kulħadd jistennieh. Fid-diskussjoni waqt il-programm De Marco tfixkel għal darba darbtejn fl-analiżi tiegħu għall-ewwel budget imressaq wara l-elezzjoni li ma fih l-ebda taxxa jew żidiet fuq taxxi diretti jew indiretti. Mistoqsi dwar il-fatt li l-pensjonijiet Gvern Laburista qed jollihom sena wara sena u gvernijiet nazzjonalisti qatt ma taw żieda, De Marco għażel jiżloq minnha ħelu. Però kien hemm xi okkażjonijiet oħrajn fi żmien Gvern Nazzjonalista li olew il-pensjonijiet? Ma mhux dik il-kwistjoni. Sa dan it-tant waqt l-analiżi tal-budget, De Marco kompla fuq l-istruzzjonijiet tal-kap Adrian Delija li qed jibqa' jagħżel li l-Oppożizzjoni ma tipparteċipax fil-Kumitat Tekniku dwar l-maniġġjar tal-iskart. Dan minkejja li fl-istess nifs jiddikjaraw li jridu jgħinu lill-Gvern. U issa tridu illi l-Oppożizzjoni tkun iċ-ċafetta soluzzjoni, okej? Għas-soluzzjoni li diġà ddeċidejtu dwarha li huwa inkom qegħdin tajdu l-inċeneratur, okej? U tridu li aħna nkunu fuq il-kumitat biex inkom tażu li qed ngħidu aħna huwa